Il-Partit Nazzjonali steqgħet jistenna l-eżitu mill-elezzjonijiet każwali li se jsiru biex jimtlew is-seba' siġġiet ta' kandidati nazzjonalisti li ġew eletti minn żewġ distretti. Imbagħad jiġu eletti sid-deputati nisa oħra bil-mekkaniżmu favur rappreżentanza iżjed ugwali fil-Parlament qabel jiftaħ it-triq għat-tellieqa ta' tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Tellieqa li tista' tkun waħda li fija Bernard Grech itellaq waħdu hekk kif mal ħareġ ir-riżultat tal-elezzjoni ġenerali mar jiġri jgħid li se jfittex il-konferma biex jiqpa kap tal-Partit Nazzjonalista. Mal-Malta Today, il-President tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Joseph Grech qal li l-ewwel irid jiġi kompost il-Grupp Parlamentari Nazzjonalista qabel jinħareġ pjan għat mexxija tal-Partit Nazzjonalista. Grech li wkoll kien kandidat din l-elezzjoni ġenerali u sa issa baqa' l-art saħaq li qatt iridu jiġu eletti 13-il deputat nazzjonalista li mbagħad ikollhom dritt tal-vot fl-Eżekuttiv li se jiddeċiedi dwar it-triq għall-elezzjoni tak-kap u viċi kapijiet tal-Partit Nazzjonalista. Sorsi fid-Dar Ċentrali qalu lil One News li d-deputati tal-Blue Heroes eletti bħal Beppe Fenakadami u Chris Sajt qed jaraw li l-ewwel jippruvaw jiġu eletti sħabhom oħra Blue Heroes fl-elezzjonijiet każwali qabel ma jimmuntaw triq fl-elezzjoni jew konferma tak-kap tal-Partit Nazzjonalista. Jason Azzopardi, il-perċimes tal-Blue Heroes u Karel Akulina ħol President tal-Aqda Repubblika tefgħu isimhom għall-elezzjonijiet każwali bit-tama li jsibu ruhom fil-Parlament. Akulina jidher li għandu ċans tajjeb li jerġa' jitla'. Sa dan it-tant għadu mhux magħruf x'se jiġri biż-żewġ viċi kapijiet David Aġus u Robert Arrigo li fl-aħħar elezzjoni ġenerali tal-ewwel telab biss minn distrett wieħed fil-waqt li ieħor qabżu Joe Giglio. Dan fil-waqt li Bernard Grech jidher li jrid jibqa' kap tal-Partit Nazzjonalista li ġarrab l-akbar telfa fl-istorja elettorali mill-indipendenza l-hawn. Sa issa l-aħħar kap ta' partit li kien tellaq waħdu f'elezzjoni kien Lorenz Gonzi fi żmien li nkwit ma' Franco De Bono fl-2012. Intant Bernard Grech irid itellaq waħdu anke hekk analisti differenti fosthom ġurnalisti analitiċi u b'esperjenza kbira u eks ministru nazzjonalista jikkritikaw it-tmexxija fjakka ta' Bernard Grech u wħud talbu lil Grech jaħsibha sew u jwarrab.